Jiena dejjem kont gburi li mmur kull darba l-elezzjoni tal-MP. Ili noħroġ mill-MP mill-2004. U jħossni gburi għal ġed qiegħed quddiem il-poplu Malti Wawċi, daw sħabi li qegħdin ħdejja minnu warajja, minnu qiegħed ma' ġenbi u ġenb ieħor, biżnija fuq dak ċoċati fuq pajjiżi barrani għax hemm il-gwerer. Il-gwerer jien bes nista' nwaqqafhom. Jiena mhix mezzola, ħansemmu l-mezzola, għax għadu ħadd ma semmija l-mezzola. Immur netanna mal-Ukranja. Jien mhix mezzola. Mezzola li kont floka jien President tal-Ewropa, naħseb li l-Ukranja u r-Russja waqqaftom minn dal-gwerer. Għax jien marriġ gwerer, niġu hawnhekk jgħidu sta jgħidu daw, ħallikom il-gwerer. Jien nies ħajja jrid u tfajli ġbieħ rid nara mela mejtejn, hekk għandhom jitkellmu daw, x'ħat tagħmlu inkom ħriġtu bħala partit indipendenti. Jien ħanajdilkom x'ħan nagħmel. Il-proposta tiegħi taż-żgħażagħ dak li qed jiggradwaw mhix niġu nitkellmu hawn u moħħkom fuq il-gwerer li jagħmel ħadd ieħor. Nipprova l-gwerer nwaqqafhom li kont flok mezzola mhix imur pajjiż netanna bħalma tmur tingħana l-Ukranja għandha tmur ir-Russja u tiftihom ma' Putin ukoll. Sa nagħmel jien liż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ ħantihom suġġett tajjeb. Mela jkollok tifel inti jew ikollok it-tifla tiggradwa. U din tgħix kemm inkun faqtilha flus. U mela tkabbara ħad toħroġ għax-xogħol għax iggradwat. Ikun hawn ħadd ieħor qed joħdilha posta meta daqs daw in-nies mal-gvern jaraw passata kumpanija bħalma qiegħed tal-gvern u ngħidilhom jien minn hawn għandhom 7 sena jieħdu l-pensjoni dal-qabda xalks għax veru xalks daw. Jieħdu l-paga u t-tifla tiegħek għax titgradwa ma ssib xogħol pajjiżek. Dawk iridu ngħidu hawnhekk u ħallikom minn dawk ċoċota ta' gwerer. Il-gwerer mhix biżżejjed pajjiżna qajjem fi gwerra. Din l-elezzjoni għattilhom bl-ewwel intervista jien li kellna mill-qorti ħalġitha l-qorti għall-Partit Laburista ta' Joseph Muscat u ħalġitha għal ċertu nies oħra. Lil imħalfa għattilha jien bl-intervista l-għamilt ħataqla gwerra f'dal pajjiż ara l-partit illum. Jiġġieldu bejniethom. Jien nista' ngħidlek bqajt 20 sena nuża l-alma tiegħi tal-ajkla. Bqajt 20 sena inferreħ in-nies, bqajt 20 sena inħobb in-nies u kull min jarani jgħid rasaren minn fejn għaddej ħallikom mill-gwerer għajdu x'ħat tagħmlu. Sallu. Irid jagħmel ħafna affarijiet. Da bniedem li kien mal-Partit Nazzjonalista. Ma kellekx ċans tagħmilhom mal-Partit Nazzjonalista u li ħreġt indipendenti għax kellek ċertu żmien li ħreġt mal-Partit Nazzjonalista. Ma stajtx tkellimhom il-Partit Nazzjonalista meta kienu fil-gvern. Setgħu jagħmluhom issa. Għalhekk saqsajtek, Sur Vassallu. Grazzi.